Il-ħadd it-tajjeb. Illum 16 ta' Ġunju nilqakom għal din il-quddiesa tal-ħadd mill-Kappella tal-Madonna ta' Itrija f'Binġemma. Imexxi din il-quddiesa Dun Jimmy Bonnici, is-Segretarju tal-Konferenza Episkopali u r-Rettur tas-Seminarju tal-Arċisqof. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Kien ġbarna dal-għodu biex nfaħru lill-Alla, nirringrazzjaw, npoġġu qoddimu anka din il-ġimgħa li għaddiet, jekk nofru l-ħidmiet li għamilna, r-relazzjonijiet li bnejna, nitolbu l-mulej, jekk li ibirikom u joħroġ il-frott tat-tajjeb li aħna żrajna. Kellhom ukoll nfakru jum il-Missier, jekk hija okkażjoni tajba biex jekk nitolbu lill-Alla anke għall-missirijiet tagħna, jekk għal dawk li b'xi mod jew ieħor tawna sinsla għenuna nikbru fil-ħajja, investiw biex aħna nikbru, niżviluppaw il-ħajja tagħna, hekk nitolbu fil-quddiesa għall-missirijiet kollha hekk fir-responsabbiltà li hija fdata f'idejhom. Nibdew dil-quddiesa billi narfu anke l-fraġilità tagħna, kemm wkoll kemm Alla jaf kif jerfana bil-modrija tiegħu, bil-maħfra, bl-isfida li jagħtina l-ħajja aħjar. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob bil-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġier. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bien il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik. Iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-għemil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, jien naqta mill-quċċata taċ-ċedru l-oli, minn tarf il-frijaj torja, rimja żejra, u nxettila fuq muntanja għolja u kbira, fuq il-muntanja l-għolja ta' Iżrael nxettila. U hi toħroġ il-frijaj u tagħmel il-frott, u ssir siġra sabiħa taċ-ċedru, u taħta jistkenn kull tajr bil-ġwienaħ, jistkennu taħt id-del tal-frijaj tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba li jien il-Mulej, li siġra għolja inċakkina u siġra żejra inkabbara, innixxef is-siġra l-ħadra u n-nixfa bil-wera inħaddara. Jien u l-Mulej tkellimt u li qed nagħmlu. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, tajjeb li nfaħħru l-Mulej flimkien, tajjeb li nfaħħru l-Mulej. Tajjeb li nfaħħru lill-Mulej u nannu lill-ismek inti l-għoli, inxandru fil-għodu it-tieba tiegħek u l-fedeltà tiegħek fl-iljieli flimkien, tajjeb li nfaħħru l-Mulej. Il-bniedem ġust bħal palma tħaddar, bħal ċedru tal-Lebanon jikber, imħawlin f'dar il-Mulej iħaddru fil-btieħi ta' Alla tagħna flimkien, tajjeb li nfaħħru lill-Mulej. Sa fix-xjuħithom il-frott jagħmlu, mimlijin kollha ħajja u ħdura biex ixandru li ġust u l-Mulej u l-blata tiegħi ebda erq ma hemm fih flimkien, tajjeb li nfaħħru l-Mulej. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostli lill-Korintin. Ħuti, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm intumu mlibsa b'dan il-ġisem aħna niqpaw il-bozz mill-Mulej. Għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux b'dak li naraw, aħna qalbna qawwija u jidrilna li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-Mulej. Għalhekk, fuq kollox, aħna nfittxu li noġbu lilu sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jien ħtieġ li wkoll kemm aħna nidhru quddiem it-Tribunal ta' Kristu ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-Mulej. Ħar lill-Alla. Ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma mħawla fikom li tista' issalvalkom irwieħkom. Il-Mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kotra tan-nies: is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerrija fl-art, rieqed jew mqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha nnifisha, l-ewwel il-barma mbagħad iżbula mbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott issir malajr il-bidwi mittiedu għal minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqabluha s-saltna ta' Alla, jew bliema parabola nfissruha. Isa żerrija tal-mustarda. Din meta tinżera fil-ħamrija li ċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ frijaj wesgħin hekk li l-għasafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom.
Imma lid-dixxipli tiegħu meta kienu jkun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-istejjer huma jisu bħaż-żerrija stess, hekk minna nnifisha tiġġenera żerrija ġdida u tnissel prodott ġdid is-sena ta' wara minn sena l-oħra. Differenti minn dawk it-tip ta' żrieraħ li kultant jivvinta l-bniedem li jisu jagħtuk ħafna prodott fil-mument imma mbagħad wara ma jibqgħux jagħtu żrieraħ li jiġġeneraw affarijiet ġodda. Hekk kullhom hija okkażjoni biex inħallu dawn l-istejjer li jagħtina Ġesu u għanqlu fina il-ġdid. Hekk naraw xi ġdid jista' joffrilna permezz tagħhom. Insibu lil Ġesu jitgħallem l-ewnet min-natura. Illum it-teknoloġija vintat it-time-lapse li inti tista' tħallid il-kamera u tara l-pjanta ftit tikber bil-mod u tara mbagħad b'mod maġġel qisu l-iżviluppi li jseħħu. Ġesu nsibuh attent għal dal-bidliet li qed iseħħu ftit fiż-żerrija, kif tikber bil-mod minn taħt, imbagħad kif tiżviluppa ftit jieħu żmien tiegħu. U Ġesu hekk hemm dan is-sens ta' fiduċja kbira x'kien jara dan il-mod tal-ħolqien kif jimxi li l-bidwi żera żerrija ħaħsieb l-art. Imma mbagħad ma iġġelxu ż-żerrija tikber, jgħidilna Ġesu minnha nnifisha. Hemm qawwa li ma tiġix minnha, imma li tiġi minn Alla. Imma l-frott tagħha biż-żmien ikun hemm. Ta' kont student fis-sekondarja, min kont student is-seminarju, kont immur nisma' l-quddiesa mas-seminaristi. Ekku kont innota dak is-seminarista u l-ieħor min għandu dan il-karattru, minn ieħor minn dak is-sens ta' umorizmu, min jitħabat ma' ħaġa u ma' oħra. Hekk imbagħad dħalt jiena stess is-seminarju u kien hemm dawk li kienu qabli, dawk li qegħdin fl-aħħar sena bdejt isma' dak x'pass ħajamlu. Il-bieraħ ħadd gost nosserva jew insegwi ftit ċelebrazzjoni sabiħa li kien hemm miċċili ta' wieħed minn sħabna f'Malta li kien miegħi is-seminarju li kont ninnotah bħala student u l-bieraħ ġie konsagrat isqof ġewwa ċ-Ċili, Father Henry. U jiena nirrifletti fuq dal-Vanġelu hekk qed dik iż-żerrija li kienet qed tinżera ftit ara xi frott ħalliet u x'għadha tħalli li fih għadha tqanqal dik l-enerġija, dak l-entużjażmu, is-sens ta' umorizmu baqa' hemmhekk, imma huwa barka kemm meta kien iservi bħala qassis, bħala kappellan hawnhekk u anke illum ġewwa djoċesi fiċ-Ċili. Hekk iż-żerrija li tinżera u mbagħad tkun ħafna iktar qawwija mill-isfidi li tġib magħha l-ħajja. Dik ġejja minn żerrija tal-kelma t'Alla. Mhix sempliċement sforz tiegħu jew tiegħi jew tiegħek, imma fik inżeret kelma li tik passjoni, li tik mod kif tagħmel l-affarijiet sew, li tgħid isma' d-deċiżjoni ħodha hekk mhux hekk għaliex hekk l-aħjar, hekk sabiħ, hekk iġġib il-ġid madwarek. Dik iż-żerrija li tibqa' tikber u tiġġenera u tagħti l-frott. U aħna mistednin hekk konna dan is-sens ta' fiduċja. Hekk niltaqa' ma' diversi kemm fil-kamp edukattiv, edukaturi, kemm fil-familji, li jiġu momenti fejn kien ħossu dik is-sens ta' responsabilità, ma wkoll jista' jidħol il-qtieħ il-qalb għaliex hemm momenti fejn ma narawx il-frott mill-ewwel. U tgħid investejt mod u donnu ħireġ mod ieħor. U jisu żrajtant hekk fuq il-fidi kif jisu bħalissa jisu ma qed jikber xejn. U Ġesu jgħidilna investi fil-kelma tal-Alla, f'dak li hu ta' Alla. U dik iż-żerrija jekk hija żerrija tajba, jekk inti tħalli fil-fiduċja fih, dik imbagħad tħalli l-frott, tiġġenera affarijiet ġodda. Forsi ma tafx eżatt meta, kemm jew ma ngħixux ir-responsabilità tagħna weħidna, ma ngħixuha ma' Alla, hekk ma nħalluh ukoll li jkunu li jgwidana. Hekk allura jtina wkoll parabola oħra dejjem Ġesu dejjem jivvinta tant
saltna tal-lija sabiħa li mbagħad dejjem isib stejjer ġodda biex jispjegaw. U mbagħad waqaf fuq iċ-ċokon, aħna kultant nibdew jisu jekk għandi s-saħħa, jekk għandi ħafna kobor, jekk għandi ħafna ġid, jisu nista' nirnexxi iżjed. Ġesu jgħidilna saltna tal-lija bħal żerrija żgħira minn dak iċ-ċokon. Azzjoni tajba, magħmula b'mod ġust, mod sabiħ, mod tajjeb, dik jgħidilna jisu mbagħad bħal dik iż-żerrija li mbagħad tikber u bil-mod il-mod issir dil-pjanta daqsxejn ikbar, l-Ingliż shrub li mbagħad tikber u ssir ken Alla safar. Ekku din laqtitna ħafna, din sabiħ ħafna. Fakritni film li sar ftit snin ilu jismu Of Gods and Men li jitkellem fuq il-patrijiet li rħib ġewwa l-Alġerija, ġewwa post fl-Alġerija Tiberin li minħabba l-estremizmu ta' ftit nies sitwazzjoni tagħhom ġiet medda ħafna. Huma kienu qed jinnotaw hemmhekk qegħdin friskju, ħajjithom qiegħda friskju. Allura bdew jaħsbu isma' tgħid nibqgħu hawn jew aħjar nitilqu immorru pajjiż ieħor iktar sigur. U qed jitkellmu man-nies tal-post, uħud minnhom il-maġġoranza tagħhom kienu Musulmani l-oħrajn, u qed jgħidulhom aktarx immorru kien hemm relazzjoni sabiħa qalulhom aktarx immorru għaliex is-sitwazzjoni tafu kif inhi. Qalulu kif sejrin. U dawn il-patrijiet qalulhom għax aħna qisu bħalla safar. Tax kif bħalissa qegħdin hawnhekk u mbagħad ntiru morru post ieħor. U dan nies qalulhom le ta' intom qiskom dik is-siġra jekk is-siġra titlaq dawn la safar fejn ħajpoġġu, fejn ħajjoqogħdu. Qisu bħal dik il-fera, jekk il-fera taqtaħħa, la safar fejn ħajjistkennu. Għallulhom anki aħna il-preżenza tagħkom hawnhekk toffrinna toffrinna sigurtà. Jekk titilqu intom aħna fejn ħansibu anke dak is-sosten tagħna. Ekk allura din il-parabola anke ġibna konxi li meta aħna ngħixu mill-kelma tal-Alla, meta aħna nozzu dak li hu ta' Alla bħal dawn il-patrijiet, inti ssir kien għal ħadd ieħor, xi ħadd ieħor jista' jserra fuqek li tisma' jien dik il-kelma ta' dik il-persuna, dik il-mara, dak ir-raġel nafda għax naf li trid lil ġid. Kemm iddawa l-realtajiet anke fil-familja. Llum anke jum il-missier. Dik is-sens ta' preżenza li kultant waqaft mill-preokkupazzjonijiet mix-xogħol tiegħek u tieqaf tilab ma' tfal, ma' wliedek, jew tieqaf tisma' l-mistoqsijiet, il-problemi, l-istejjer, il-passjoni tagħhom fiex qed joħolmu. Hekk tant isir ġid, kemm hekk ikollok ken, kultant insibni daqsxejn maġġel minn ħaġa l-oħra, ma ngħid ma' min jiltaqa' miegħi ħajsib ken jew moħħ tiegħi u jisu mhux importanti għalik. Hekk hemm tgħin il-persuna meta inti tirrikonoxxiha, li tapprezza, li tieqaf titmagħha, li tkun taf l-ismijiet, hekk Ġesu jagħtina din l-immaġni sabiħa. Hekk ta' żirrija żgħira, l-azzjoni żgħira li tagħmel b'mod ġust, mod tajjeb, ħadd ieħor isib kien fiha, anke fil-komunità tagħna. Kemm għandna komunitajiet fis-sempliċità, xejn ta' barra minn hawn, xejn lussu, imma min jiġi hawn ħossu mill-quh fil-knejjes tagħna, fiċ-ċentri, hekk hemm importanti naħolqu dal-ispazji mexxijin mill-kelma tal-Alla, mill-ospitalità ta' Alla, li mbagħad ħadd ieħor isib kien. Ekku Ġesu jgħidilna li l-Vanġel jgħidilna li Ġesu paraboli bħal dawn kien jispira lin-nies. U allura hekk napprezzaw ukoll il-min jivvinta stejjer ġodda li jistgħu jagħtu tama l-ħadd ieħor. Din il-ġimgħa l-Papa għamel laqa ma' dawk li l-professjoni tagħhom huwa li jivvintaw iċ-ċajt, insomma, li jħolqu shows fuq television jew stand-up comedians jew nies oħrajn li hekk ix-xogħol tagħhom jew fil-films hekk joħolqu sens ta' umorizmu. U għallhom intom importanti, l hawnhekk għax tużaw lingwaġġ li jinftiem minn kulħadd. Jekk ċajta tajba sabiħa, kulħadd daħaq, ġibt laqda. Imma fl-istess ħin qalilhom ejnuna noħolmu dinja aħjar. Ejnuna noħolmu dinja aħjar. Ekku aħna wkoll mistednin
li nirrikkantaw stejjer, inkunu aħna stess storja sabiħa li ħaddieħor isib tama u jista' joħlom f'dinja aħjar. Il-bniedem kapaċi joħloq is-sabiħ. Il-bniedem kapaċi jagħmel il-ġid mhux jiġbed bislejh. Il-bniedem kapaċi jitlaq minn artu u jieħu ħsieb persuni oħrajn mhux ta' ġewwa biss. Il-bniedem kapaċi jivvinta arti, letteratura, films, games għat-tfal li iġibu l-ġid, iġibu t-tajjeb. Jew aħna wkoll nimitaw il-Ġesu mod sabiħek li dak is-sabiħ ta' Alla nsibu mod kif ngħadduh, nħalluh jimlina b'fiduċja, jekk meta ż-żerrija tidher moħbija mhux qed tikber, mafda fil-ħajja ta' Alla fil-ħidma tiegħu. Fl-istess ħin hekk nitolbu li aħna wkoll nkunu kenna l-oħrajn. Li ħaddieħor hekk fl-imħabba li hemm ta' Alla fina, ħaddieħor ukoll iduq l-imħabba sabiħa. Nitolbu wkoll li hekk id-djar tagħna u l-komunitajiet tagħna jkunu post ta' kenn u post ta' stejjer sbieħ. Jew issa nistqarru il-fidi tagħna li nemmnu f'dan Alla li l-kelma tiegħu, l-preżenza tiegħu iġġib ħajja u iġġib kenn. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Nissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u biet sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-setta tal-Ispirtu Sant Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bqata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Li hu meqjum weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika istqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nilqama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hekk aħna napprezzaw u nimmirreviljaw ruħna bil-qawwa u sbuħija ta' Alla, bil-mod kif jiġġenera ħajja nresqulu wkoll it-talbiet tagħna, s-sitwazzjonijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja, hekk għall-Knisja madwar id-dinja kollha, għall-Papa l-Isfijiet, hekk għall-komunitajiet tagħna biex ikunu komunitajiet li jittrażmettu l-ospitalità l-kenn l-imħabba ta' Alla l-Missier. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom responsabilità ta' tmexxija fil-lokal, fuq livell nazzjonali, diversi kumpaniji, diversi nies fil-qasam mhux biss tal-familja ma wkoll tal-edukazzjoni, hekk tant nies li fidejhom avdati persuni. Nitolbu l-Mulej jimmexxihom permezz tal-erf tiegħu u tal-imħabba tiegħu ħalli jiżiraw dak iż-żerrija tajba li mbagħad iġġib il-ġid vera, il-ġid tal-imħabba, tal-ġustizzja, tas-solidarjetà. Nitolbu. Hekk nitolbu għal dawk il-persuni kollha li bit-talenti tagħhom hekk joħolqu mużika, joħolqu rakkonti, modi jew oħrajn, hekk nitolbu għalihom sabiex il-Mulej hekk ikompli jimlihom bil-ferħ tiegħu, bil-imħabba tiegħu, hekk allura anke b'dak li huma joħolqu jgħinu lis-soċjetà hekk biex tapprezza s-sabiħ u t-tajjeb. Nitolbu. Hekk nitolbu għat-tfal u ż-żgħażagħ, mod speċjali dawk li għaddejjin
bl-eżamijiet bħalissa biex il-mulej jibirek il-ħidma tagħhom jimlihom bl-irf tiegħu, kemm wkoll jurihom kif bit-talenti tagħhom huma mistednin ikunu ta' ġid fis-soċjetà. Nitolbu wkoll lill-mulej jgħinhom jarfu s-sejħa tagħhom. Nitolbu. Jekk nitolbu llum mod speċjali għal missirijiet mejtin tagħna biex il-mulej jekk jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u jibirek il-ħidma tagħhom, nitolbu għal missirijiet kollha biex jekk il-mulej jigwidhom, jakkumpanjhom fir-responsabilità sabiħa imma kbira li huma għandhom, jekk nitolbu għal dawk li qed jużaw ukoll talenti tagħhom, il-persuna tagħhom biex ikunu anke missirijiet b'mod ieħor, kemm dawk li huma saċerdoti u kemm oħrajn li qed jaqdu lill-oħrajn b'mod ġenerus. Nitolbu. Jekk Missier Qaddis nitolbuk tilqa' it-talbiet anke li hemm fil-qalb tagħna miġbura f'qalbna, inti taf is-sitwazzjonijiet li nkunu għaddejjin minnhom hekk il-morda, hekk kien ukoll il-bdiewa tal-madwar li qed jieħdu ħsieb l-ambjent li jgħinuna nitalmu minnu bħal Ġesu, hekk ikompli mexxina inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u ż-żminijiet. Sawwart il-bniedem skont iġbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq l-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ħasanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, ħasanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs
ratti l-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna flimkien f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-missirijiet mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Permess tat-talba li għallimna Ġesu jew induru lejn Alla bħala missier, ekku narfu wkoll li aħna l-koll aħwa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvatek, il-kull li trid int kif is-sema kif fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-demi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Nitolbu flimkien ħaruf ta' Alla li tneħħi.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu.
fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li nbinġemma mill-kappella tal-Madonna ta' Itrija li tfisser il-Madonna li turina it-triq. Din il-kappella ħadet post waħda iżgħar li kienet tinsab ftit il-bogħod minnha. Il-kappella oriġinali kienet iġġorr l-istess isem u nħattet biex tinbena l-kappella li għandna llum mill-baruni Stanislaw Xara fl-1680. Il-kappella baqgħet tgħaddi minn werriet għal ieħor sakemm fil-ħamsinijiet għaddiet f'idejn is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, l-MSSP, u bdiet tagħmel parti mill-parroċċa tal-Imġarr. Il-festa titolari tiġi ċċelebrata fl-aħħar ħadd ta' Ottubru. Dakinhar il-kappella tkun miftuħa l-ġurnata kollha u wara nofsinhar issir proċessjoni b'kant ta' innijiet Marjani kif ukoll tingħati t-talba tar-Rużarju. Infakrukom li din is-sena d-Dar tal-Kleru li tilqa' fiha saċerdoti anzjani jew morda qed tiċċelebra s-60 anniversarju mill-ftuħ tagħha. Kull min jixtieq isir volontier jew jagħti donazzjoni lid-Dar tal-Kleru jista' jżur knisja.mt/Dar tal-Kleru. Id-donazzjoni tista' tintbagħat ukoll permezz ta' ċekk indirizzat lid-Dar tal-Kleru lill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.